Isimgħu dan il-bandu li qed jagħmluh il-Kunsill Malti għall-Kulturi għall-Bidja, Sajd u Drittijiet tal-Annimali. Il-Malta Racing Club, naturalment is-Soċjetà Agrarja. Nhar l-erba' u l-ħamis lejliet l-Imnarja. L-erba' 28 ta' Ġunju lejliet l-Imnarja fil-5:30 ta' filgħaxija. Dejjem programm tagħna quddiem l-art tal-Gran Mastru. Marbuta ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Imnarja. It-tiġrijiet huma marbuta il-ġerrej għandu jkun imlibbessew u tamġiba tajba. U t-tiġrijiet kollha tal-Imnarja taħt is-saqqajja u l-buskett. Il-bandu tal-Imnarja sena 2017 wara Kristu. Isimgħu dan il-bandu.